minn hawn ftit ieħor ser jibda il-laqgħa tal-mexxejja tal-Partiti Popolari Ewropej u ser nitkellmu l-aktar fuq dan il-punt. Jiena nemmen li l-kwistjoni tar-Renju Unit wieħed jista' jħares lejha fuq żewġ livelli. L-ewwel nett bħala Ewropej. Jiena nemmen li bħala Ewropej aħna għandu jkollna interess li l-Ewropa nżommuha magħquda. Mela allura toħroġ waħedha li r-Renju Unit jitlaq mhix xi ħaġa tajba imma hija xi ħaġa li hija negattiva. Għaldaqstant għandna nkunu favur li r-Renju Unit tibqa' l-Unjoni Ewropea anki minħabba l-għaqda Ewropea li wara kollox aħna nemmnu fiha. It-tieni livell però wieħed mill-ottika mill-perspettiva Maltija li s'issa jidhirli li ma tantx iddiskutejna f'pajjiżna imma li hija importanti ħafna. Pereżempju, kulħadd jaf li hemm eluf kbar ta' Maltin jgħixu fir-Renju Unit. Jekk l-Ingilterra titlaq, ir-Renju Unit titlaq mill-Unjoni Ewropea, x'ser jiġri mill-Maltin illi jgħixu fir-Renju Unit? Id-drittijiet tagħhom illi llum huma l-istess bħal tal-Ingliżi se jmorru lura, ser jitnaqru, ser jitnaqsu. Dawn din hija perspettiva illi fil-fema tiegħi il-Gvern għandu id-dmir illi jaħseb fiha u jirrappreżenta. Għaliex hemm ħafna Maltin fir-Renju Unit illi bħalissa qed jistrieħu fuqna sabiex id-drittijiet tagħhom fir-Renju Unit ma jitnaqsux. Nimmaġina li kull familja Maltija jew taf li xi ħadd jew għandha xi ħadd mill-familja tagħha illi tgħix fir-Renju Unit. Aħna għandna nieħdu ħsieb lil dawn il-Maltin illi jgħixu f'dan il-pajjiż importanti. Allura il-perspettiva tiegħi llum fil-podcast fuq żewġ livelli. Waħda mill-livell Ewropew imma it-tieni forsi aktar importanti mill-perspettiva Maltija sabiex niżguraw illi id-drittijiet ta' ħutna l-Maltin illi jgħixu fir-Renju Unit ikun hemm xi ħadd illi qiegħed jaqbeż għalihom.